Il-Knisja illum tagħmel it-tifkira ta' San Carlo Borromeo Isqof, nisel nobli tal-Italja ta' fuq. Il-ġenituri qabdu l-binhom fil-karriera ekleżjastika ta' 22 sena. Il-Papa li kien sieħ għamlu segretarju tal-Istat Pontifiċju. Il-Kardinal żagħżugħ ingħata bruħu kollu għar-riforma fil-Knisja u kien b'mertu tiegħu li l-Konċilju ta' Trento intemm b'suċċess u d-digriti tiegħu bdew jitwettqu. Kien bniedem brida tal-ħadid, qabel kollox miegħu innifsu b'ħajja ta' talb u penitenza. Maħtur Arċisqof ta' Milan, il-Kardinal Carlo Borromeo dawar ruħu bl-aqwa mħuħ u wettaq bidliet fil-liturġija, fil-formazzjoni tal-kleru, f'organizzazzjoni tal-parroċċi u meta faqqet il-pest taqlila ħa irridni f'idejh fl-assistenza tal-morda. Kien ta' eżempju għal kulħadd, ġarab ħafna tfixkil mill-edewwa, kellu kull ħlewwa għal min kien lest li jbiddel ħajtu. Miet qasir l-omor, imma tant laħaq għamel ġid pastorali li jimmerita li jkun meqjus flimkien ma' Sant Ambroċ, missier id-dijoċesi kbira ta' Milan. Brat il-ħara l-Isqof San Carlo Borromeo intemmu mal-Knisja. Il-mulej jgħid se nżur in-naċ tiegħi u nqiegħed fosthom raj biex jirawhom u jien il-mulej ikun Alla tagħhom.